Għalkemm aħna 3 Europarlamentari biss u mhux 4, tlifna wieħed mis-siġġijiet li kellna, però xorta irnexxielna nżommu r-rappreżentanza tagħna fil-kumitati kollha illi konna rappreżentati fuqhom fl-aħħar leġislatura. U żidna wkoll pereżempju il-Kumitat tas-Sajd li għall-ewwel darba qiegħed anka jpoġġi fuqu Thomas. Dan intqal mid-deputat mexxej Laburista u Europarlamentari Laburista Eliksa Ġussaliba f'kummenti ma' One News mill-Parlament Ewropew fi Brussell. Huwa spjega li ġie afdat bil-ħidma fuq il-liġi li jitwessaw id-drittijiet tal-konsumaturi fost oħrajn meta jivvjaġġaw. Min-naħa tiegħu l-Europarlamentari Daniel Attar sostna li l-ħidma tiegħu ta' kuljum f'din l-istituzzjoni Ewropea ibbażata fuq il-prinċipji favur iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Jiena qiegħed f'diversi kumitati differenti u anke delegazzjonijiet, però il-prinċipji tiegħi ma jinbidlux. Jiġifieri il-ħidma fil-kumitati hija differenti, però l-prinċipji kontra l-one size fits all favur l-interessi ta' Malta u Għawdex u favur l-interessi ta' ċittadini tagħna dawk għalija mhumiex negozjabbli u allura napplikhom kull fejn inkun. L-Europarlamentari Thomas Bajja da tkellem dwar il-ħidma tiegħu bħalissa fost l-oħrajn fil-proċess ta' smigħ tal-Kummissarju Ewropej nominati. Bħalissa din f'sitwazzjoni f'perjodu importanti ħafna illi se naraw x'Kummissjoni Ewropea ħajkanna fil-futur. U naħseb il-preparamenti li kellna fil-ġimgħat li għaddew kienu importanti ħafna sabiex nippreparaw ukoll x'nixtiequ politikament kemm fil-grupp SND imma wkoll fil-gruppi differenti x'jixtiequ mill-Ewropa.